20 fizjoterapista ser ikunu jistgħu jipparteċipaw f'kors virtwali minn professjonista barrani li speċjalizza fil-marda tal-Parkinson's. Dan permezz ta' ftehim bejn il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja u l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Mard tal-Parkinson's. Dan il-ftehim ser jgħin lill-fiżjoterapisti jtejbu il-ħiliet tagħhom fid-dijanjosi, trattament u maniġġjar tal-marda tal-Parkinson's. Dan il-ftehim wasal biss ftit tal-jiem qabel ikun iċċelebrat il-Jum Internazzjonali tal-Marda tal-Parkinson's. Is-Segretarju tal-Assoċjazzjoni Alice Peplow qalet kif wieħed mill-għanijiet prinċipali tal-assoċjazzjoni hija li l-1500 persuna f'pajjiżna li huma milquta minn din il-marda ikollhom aċċess għat trattament adekwat sabiex jgħixu ħajjithom bl-aħjar mod possibbli. Jiena bħala persuna illi għext ma' xi ħadd tażis għalija illi għadda mill-Parkinson's, nista' ngħidilkom kemm hu importanti r-rwol tal-fiżjoterapista f'dan il-vjaġġ tal-persuni li qed ibatu bil-Parkinson's. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli stqarret kif il-ftehim huwa turija ċara tal-apprezzament li dan il-Gvern għandu lejn laqdiet mhux governattivi. Saħqet li mhux biss se jiġu mejjuna n-nies b'din il-marda iżda anke il-familji tagħhom. Il-Ministeru se jkun qed jaħdem fuq proġett jitfit mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Parkinson fejn hemmhekk aħna se nkunu qegħdin nagħtu kors taħriġ għal tal-apposta lil 20 fiżjoterapist f'pajjiżna permezz ta' kors minn espert internazzjonali u nemmnu li din it-terapija hija ta' importanza li tajn lill-pazjent kif ukoll lill-familji tal-istess individwi.